Il-Prim Ministru Gonzi ma jweġibx għal mistoqsijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat dwar Smart City. Ma qalx meta se jkun lest il-proġett, kemm se jimpjega nies u meta se jibdew jiġu impjegati l-ħaddiema. Minflok Gonzi qal biss illi għaddej ix-xogħol u li dan il-proġett se jagħti r-riżultati. Smart City għaddej xogħol, Smart City tibda tasal biex tagħtina riżultati jekk il-mineri. Dwar it-teknoloġija nadifa li qed tipproponi l-kumpanija Sargas, il-Prim Ministru qal illi l-Gvern ma jalaqx il-bibien għaliha. Iżda fl-istess ħin iddikjara illi jekk is-soluzzjoni tal-Partit Laburista hija din it-teknoloġija, din mhija xejn ħlief bużżieqa tas-sapun. Intant fl-aħħar seduta tal-erba kienu approvati l-estimi tal-ufficju tal-Prim Ministru u ta' tliet ministeri, l-appropriazzjoni għas-sena 2012 kif ukoll ta' erba awtoritajiet. Kien hawn li d-deputat Laburista Joe Mizzi ġibet l-attenzjoni illi l-vot dwar l-estimi tal-animal tas-sena d-dieħla se jittieħed meta lanqas għadhom ġew ippreżentati l-audit accounts għas-snin 2009, 2010 u 2011. Il-mozzjoni mresqa nhar it-tnejn li għaddem id-deputat Justin Caruana f'isem l-Oppożizzjoni dwar il-Qorti ta' Għawdex ġiet approvata unanimament mill-Parlament. Il-Parlament aġġorna l-vakanzi tal-miliet u issa se jerġa' jiltaqa' nhar it-18 ta' Jannar.